L-Iskola Sekondarja Ola Giovanni Kurmi fin-Naxxar qed tiċċelebra l-40 anniversarju. F'avveniment mimli attività u enerġija l-istudenti u għalliema taw toma tal-ħidma li ssir minn diversi jaqdiet studenteski u ma kellhom il-privileġġ ukoll li juru l-ħidma li ssir lill-President Miriam Spiteri de Bono. Fost il-laqdiet preżenti kien hemm il-Kunsill tal-Istudenti. Il-President tal-Kunsill Amy Grek Merċi flimkien ma' sħaba Jake Farrugia, Lenja Marija Xiberras u Francesca Cilja għallunna għalfejn għażlu din l-istituzzjoni edukattiva minkejja bosta għażliet oħra. Għax għandna environment aktar żgħar milli Junior College hemm kastu skejjel oħrajn. Ħassitni aktar kom dan li noqotaw. Jiena għażilt il-ħajer ħabba l-fatt li jiena ħrajt li l-ħajer għandi iktar ċans biex nesperjenza dan iż-żmien bħala student li mhux ġest nifoka fuq l-akademja. Nista' nagħmel ċertu konnessjonijiet li ma stajtx nagħmel Junior College pereżempju. Jilqgħuk mal-ewwel familja u kollha maqudin, ġifieri anke jekk tmur fil-iswarej u nkella tidħol fl-SRC kulħadd ikellem il-kulħadd m'hawnx dak waħdu jew dik waħda. Jiena ħbib kollha tiegħi actually waħda biss ġiet miegħi hawnhekk, jifier kulħadd kien ser jinser JC jinser SEC, u jiena għedtilhom ta' jien hawnhekk ġejja però ġbitni. Tul l-attività spikka l-ġest tal-President Spiteri de Bono li stidnet l-istudenti jistaqsuha fuq il-ħidma tagħha bħala President filwaqt li staqsewa għal parir fuq kif jistgħu jikkonvinċu aktar żgħażagħ biex ikunu aktar attivi fil-komunità. Il-kap tal-iskola Anna Spiteri Mejlak spjegat ma' TVM News li l-iskola bdiet minn sular fl-Imsida, iżda llum il-ġurnata tilqal fuq minn 1000 student fin-Naxxar. Dak kien hemm laċċ għat-tagħlim ta' f'dan il-livell, dak iż-żmien meta bdiet l-ammont ta' studenti li kienu jaslu f'dan livell kien ħafna iċken millum, imma anke bl-istrateġija tal-gvern sabiex l-istudent jibqa' jistudja wara s-16, allura kien hemm aktar bżonn ta' aktar postijiet. Dan l-anniversarju se jibqa' nfakkar b'lapida kommemorattiva li nkixfet mill-President Spiteri de Bono.